Fi frar ta' din is-sena l-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola staqsiet lill-Kummissjoni Ewropea jekk il-Gvern Malti kienx ħejja rapport dwar il-qagħda soċjali u ekonomika ta' Għawdex. Iżda tweġiba setgħu jagħtu ilha l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi u Simon Busuttil li kien delegat speċjali tiegħu u eventwalment viċi kap. Dan ir-rapport kien sar iżda Gvern Nazzjonalista ma rnexxilux iġiba żewġ. Ma kkonvinċix lill-Kummissjoni Ewropea li Għawdex kien ħaqqu iktar. Fil-fatt kien f'Mejju 2012 li fuq il-bażi ta' studju dwar Għawdex li sar mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, Gvern Nazzjonalista talab lill-Kummissjoni Ewropea biex Għawdex ikun stmat aħjar f'dawk li huma fondi bejn l-2014 u l-2020. Il-Kummissjoni Ewropea għamlet l-istudji tagħha brabta ma' din it-talba u f'Ottubru 2012 wieġbet lill-Gvern Nazzjonalista li ma taqbilx li Għawdex għandu jkun stmat aħjar. Iżda dan kollu inżamm moħbi mill-poplu Malti. Saħansitra nżamm moħbi mill-membri parlamentari nazzjonalisti. Għax kieku Roberta Metsola ma kienitx tagħmel il-mistoqsija li tweġiba tagħha kienet diġà magħrufa għal Lorenz Gonzi u Simon Busuttil. Lil Roberta Metsola weġbit għall-Kummissjoni Ewropea għaltilha li kien fl-2012 li sar dan ir-rapport skont id-Dikjarazzjoni 36 li hemm mat-Trattat ta' Ftehim tal-Unjoni Ewropea. Eventwalment ir-rapport dwar Għawdex intbagħat lill-Gvern Malti ftit inqas minn sentejn ilu. Dwar dan il-Gvern ta' Gonzi u Simon Busuttil ma qal xejn. Fl-aħħar ġimgħat kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li żvela l-ewwel ħiel ta' dak li ġara u waqt diskors f'Għawdex talab li tintrefa' ir-responsabbiltà. Għandhom jerfgħu ir-responsabbiltà il-kap tal-Oppożizzjoni tal-lum għal fatt illi l-Gvern tiegħu ma rnexxilux jikkonvinċi lill-Unjoni Ewropea li Għawdex ħaqqu aktar.